It-tnejn filgħodu il-fuq minn 2650 student u studenta bdew l-ewwel esperjenza tagħhom f'kors fl-Università ta' Malta ma' TVM News huma tkellmu dwar kif qed iħossuhom fil-bidu ta' dan il-vjaġġ ġdid f'ħajjithom illi se jiddetermina l-ġejjieni tagħhom. Qed nistudja liġi first year, ninstab eċitata, ovvjament għandi ftit ansjetà x'bidla kbira, però eċitata għall-ġej. I feel very fortunate to be at university. It's a very nice place. I can meet a lot of new peers. I'm doing communications to get an idea of marketing. And I hope it will help me in the future. Għan istudja liġi, minix nemmeli għadhom, u vera eċitata. Diħla medicina, eċitata ma nervuża fl-istess ħin. U nispera li niltaqa' ma' ħafna nies u nagħmel ħafna ħbieb. Diħla fi kors tal-inġinerija u das-sajf jkun vera eċitata biex nitlu nibdew sena ġdida u hekk vera eċitata biex nara da kors joffri bla 5 snin. Mal-istudenti tal-ewwel sena fil-livell ta' undergraduate inaqdu l fuq minn 1600 illi bdew kors fil-livell ta' masters jew dottorat. L-istudenti l-ġodda fil-junior college qabżu l-1000. Il-popolazzjoni ta' 12,700 student fl-università f'aktar minn 950 kors, tinkludi 1600 minn 126 pajjiż differenti. Ir-rettur tal-Università l-Professur Alfred J. Vella ħeġġeġ lill-istudenti ħarsu lejn l-esperjenza universitarja bħala parti minn vjaġġ fejn wieħed ma jikbirx biss fl-età iżda wkoll fl-arfien u l-maturità. It-tnejn bdew ukoll il-lezzjonijiet fl-Istitut għall-Istudji Turistiċi, l-ITS. Mela, hija l-ewwel sena tiegħi, dħalt room division biex forsi nilħaq xi manager ta' xi hotel. Għax minn dejjem kelli passjoni għat-turizmu u diploma, l-ewwel sena diploma, ħafna emozzjoni differenti u esperjenzi ġodda imma very looking forward. Malta is known for their tourism industry, so I think ITS will give me knowledge about the tourism industry of Malta, and it's a perfect for me to study here. Għawme mindu konzert, dejjem kont iħobb ċina, dejjem fik ċina lejn l-ommi. U jisni, għawla kelli ċans issa tħan jihdu għaw nidħol l-ITS. Jiena minn dejjem kont inħobb il-kċina, interessani l-papa, kont naraħ jaħdem fil-kċina. Tidħol hawnhekk mhux kemm ikollok lezzjonijiet, ikollok hands-on jiġifieri experience ġol kċina, tagħmel dak li tħobb. Il-kap eżekuttiv tal-ITS Pierre Fenech appella lill-operaturi fl-industrija sabiex jagħtu priorità lill-iżvilupp fit-tul tal-karriera fuq il-ħtiġijiet tal-mument. Żied jgħid li l-appoġġ lill-istudenti sabiex itemmu l-vjaġġ edukattiv tagħhom huwa investiment f'ħaddiema b'aktar ħiliet tal-benefiċċji tal-industrija kollha. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolos qar li ż-żieda ta' 17% fl-istudenti l-ġodda tal-ITS jirrifletti għarfien fl-irwol tal-industrija tat-turiżmu fl-ekonomija u l-identità kulturali ta' Malta.